Jissoktaw l-investigazzjonijiet tal-Pulizija dwar is-sejba ta' mina sigreta taħt l-arti li kienet se tinfet f'wieħed mill-volts tal-ferra tal-HSBC li hemm fi triq Sant'Andrija Swieqi. Kollox qed jindika li min kien se jwettaq din is-serqa x'aktarx grupp ta' kriminali professjonali seta' kellu tip ta' informazzjoni minn ġewwa l-bank hekk kif kienu jafu eżattament fejn kienu jinsabu il-volts tal-bank. Il-mina bdiet titħaffar eżattament minn ġewwa dan il-garaġġ bin-numru 53. Minn stħarriġ li għamel One News irriżulta li l-mina kienet għal madwar sena titħaffer madankollu kollox qed jindika li tħaffir waqaf lejn l-aħħar ta' Marzu dan hekk kif il-ħsejjes ta' tħaffir ma baqgħux jinstemaw minn dak iż-żmien. Nifhmu wkoll illi waqt l-investigazzjoni tagħhom tal-Pulizija hawnhekk ġewwa dan il-garaġġ fil-mina instab numru ta' għodda illi kienet qed tintuża biex isir it-tħaffir li ma għodda kienet kollha imsadda. Hija wkoll indikazzjoni illi l-attentat ta' serqa mill-bank HSBC ġiet abbandonata l-attentat ġie abbandonat għal diversi xhur. Il-mina kienet qed tgħaddi minn taħt triq it-Tiben u kien baqa' biss 2 metri sabiex din setet tinfet fil-volts tal-bank. Il-mina kienet twila madwar 15 metru. Ġie stabilit li il-mina hija wiesa' 1.25 metru b'1.5 metru solja. Il-mina kellha numru ta' travetti sabiex iżomm il-parti ta' fuq tagħha. Is-sejba saret is-sitt filgħodu mill-Pulizija mid-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet Kriminali flimkien ma' dawk tar-Rapid Intervention Unit. Il-Pulizija waslet għal dan il-garaxx wara ġimgħat ta' investigazzjonijiet intensivi. Dawn bdew wara informazzjoni li xi persuni kienu qegħdin jippreparaw sabiex iwettqu serqa mill-bank. Nifhmu illi l-Pulizija fl-aħħar sigħat ġabru għadd ta' persuni passat kriminali fejn qed ikunu interrogati fit-tul sabiex jiġi stabilit jekk kellhomx sem jew le f'dan l-attentat ta' serqa. Nifhmu illi l-garaxx kien mikri lil persuna illi allegatament uża isem fals. Ikkuntattjat minn One News kelliem għal kumpanija qal biss illi l-HSBC Bank Malta japprezza li l-investigazzjoni tal-Pulizija għadhom għaddejjin.